Il-futur jinteressana u dil kampanja rridu nitkellmu fuq il-futur. Jien għandi dażżaża ħaw ma' ġembi. X'inhi r-responsabilità tagħna li jom daw? X'futur sa nagħtihom jien lil daw? Issa billi nagħmlu ħafna promessi fl-arja. Ħafna promessi fl-arja. Jistħu mill-kulur aħmar għax il-kulur blu jagħmel sens. Jistħu mill-bandira tal-Labor għax il-bandira ta' Malta tagħmel sens. In-nazzjon jagħmel sens. In-nazzjonalisti għan-nazzjon. Ta' veru u ta' parsi. Ix-xinxilli u l-gimmicks u s-sustanza politika. Qabża ta' kwalità fit-tip ta' ħajja li tgħixu intom il-familji tagħna. Dini l-aspirazzjoni tagħna għal-ġejjieni. Għata qalbu milli jsibilkom ix-xogħol da. Aħna ma qtajniex qalbna li nsibulkom ix-xogħol u qatt maħna sa naqtaw qalbna.